xi qabel ħalli Merħba sinjuri Shooter, is-sib fil-għaxija ma għandna lil Daniel Kawki jrid jirrispondilna kemm? 10 mistoqsijiet f'5 minuti. Kont se niżel. Tlaqna, ejwa. Den, mela, inti percussionist, direttur, kantant, kompozitur, awtur ukoll? Ma nafx hemm iktar. X'jon qosta naraw tagħmel fuq il-park? Tisfen! La nisfel diffiċli ħafna. Ma ġieli provajt? Ġili provajt għax il-mara zeffina, pero għalek ma niprovax. Ma mux ħankun tajb zgur. Pero fil-mużika ħafna fajt li nixtiqna, ma ħafna strumenti li nixtiq nitgħallem, għandi strumenti li xajtom, per esempio għandi trombun, xajtu ħallejtom qatt ma daqqejtu. Għalme ma jiprovomx. U għandi r-reket tal-squash, u koll ma qatt għandi ma mort. Waqqa. Naħseb l-ewwel strument huwa id-drums, korrett? Il-pjano. Il-pjano terġa'. U kif bdiet il-passjoni? Kont jien naf doq fil-xina jew hekk? Ara, ommi tajt meta konna mmorru l-quddies meta kont żgħar kont noħroġ inkanta lin-niet. U mbagħad bdiet indoq il-pjano u l-iktar li btal drums għal percussion insomma ġenerali xtaqt strument li ndoq fil-banda. U l-iktar viċin il-pjano huwa ċimblu, żgħar għadni żgħar kont qiegħed mixi fil-kuru tur bih u ma qalt dak il-wisq għalik. Għart nisib alternativa. Missieri kellu drums id-dar bdejt indoq li ilu spiċċajt indoq il-banda drums l-mbagħad mill-pjano mort ta' drums. Ġifieri kont taf fejn titmur kif ħatasal ma kienx importanti, ma trid tmur hemm. Waqqatnej. Bdejt kif qed ngħidu fil-banda mbagħad l-Orkestra Filarmonika, kont ħafna palkijiet Malta, mort barra minn Malta, issa qed iżżur ukoll il-pjazzels. Meta tmur ġo pjazzels differenti, ikun hemm affarijiet differenti. Ħantik eżempju. Ir-Rabat, kont ir-Rabat nafhem il-pastizzi meta tmur minn pjazza l pjazza. Kull lokalità u kull pajjiż għandu xi ħaġa xofri differenti, mhux bil-fors waħda ar mill-oħra jew aħjar mill-oħra. Però naħseb li xi ħaġa li joqosna nagħmlu b'mod speċjali udjenzi Maltin jew kolli xewqa għall-udjenza Maltija hija li iktar milli nattendu biss nipparteċipaw ħafna iktar. U forsi nkunu iktar open ukoll l-idejat inqas populisti il-ħin kollu. Ġirin naf ikun hemm forsi idejat iktar kontemporani. Mhux bil-forsi kantaw xemx. Mhux bil-forsi, issa jiena waħed li nkanta. Mhux bil-forsi kantaw dik ukoll. Fil-verità naħseb inti bdejt għaddi tax-xemx. Sewwa ma rrid nitfalek xejn fuqek, imma jien naħseb li intom tfajsu epidemija. Ma daqgħu bla tarf taf kif. Ma vera huma telqu biha. Ejn nitkellmu daqsxejn fuq minn pjazza l pjazza x'naf li inti l-direttur artistiku tagħhom dawla. X'inhi l-idea? Minn pjazza l pjazza l-idea li nerġgħu namlu attivitajiet li jresqu n-nies viċin il-pjazzes, għaw ħafna pjazzes li ħadu xeħta ġdida ġew tranġati. Idea qiegħda li mmorru niċċelebraw dak kollu illi jagħmel li nsibu fil-kultura tagħna li huwa marbut mal-Pjazza Maltija. Sar proċess ta' applikazzjonijiet, intażlu ammont ta' kunsilli u qed immorru u naraw x'ixtiequ joffru flimkien nikkrew attività. U qiegħda taħdem imma bħala inizjattiva? Qiegħda taħdem tajjeb ħafna fl-opinjoni tiegħi, qiegħda taħdem fuq livelli differenti, qiegħda taħdem għax l-ewwel net in-nies qegħdin jattendu qegħdin jieħdu pjaċir li huwa fl-aħħar mill-aħħar l-iskop aħħari tal-fejn qiegħda ssir. Però qed jirnexxu wkoll fl-opinjoni tiegħi għax qegħdin jesperjenzaw affarijiet differenti wkoll milli dejjem jesperjenza forsi f'attivitajiet tipiċi li naraw fil-pjazzes. Jekk niġi minn pjazza l-pjazza, x'qed nistenna li nara? Sensiela ta' films lokali jew il-preżenza tal-film lokali, attivitajiet interattivi, attivitajiet ta' tfal għall-familja, ikun hemm kunċerti, ikun hemm parti tajba mill-istorja, imma dejjem jieħdu format differenti, ġifieri jkunu magħmulin forma ta' logħba, daqqa jkunu magħmulin forma ta' kunċert, imma li dejjem b'xi mod jew ieħor insomma ikun hemmhekk. X'qed tkun ir-reazzjoni? Reazzjoni differenti, imma l-isbaħ reazzjoni hija meta jkollok xi ħadd jgħidlek ħassejtni turist ġo l-post li ngħix ġo fih. Ġralkom ħaġa hekk xi waħda minn dawn il-pjazzett li tibqa' tiftakar. Kunsilli jkollhom imsiken problemi li jmorru iktar milli sempliċiment attività kulturali u sabiħa. Allura ġin nkunu f'sitwazzjonijiet fejn nkunu x'imkien u xi ħadd jiġi jesprimi l-problemi tiegħu mas-sindku jew mal-kunsilli raw tinqala naqra dak il-ħin qudiemna ssir naqra xenata. Ġieli kontu qed iddoqqu jew għaddejjem xi kunċert u kellek xi ħadd li b'xi mod spiċċa fix-show. Ujja, ta' spiss. L-ewwel net jekk tiġiet Maltin kollha saru jitlu xi ħadd. Però waħda l-partikolari kienet meta actually sorpriża tajba ħafna biex qed indoqqu festival tal-inbit u għalunna li hemm personaġġ li xtaq jidoq magħna, inti taf kif għall-bidu tkun xejn tkun bad skoprejna li kienu wieħed mill-aqwa mużiċisti li qatt iltqajna miegħu. Infatti mbagħad kien daq ukoll kemm hu sabiħ
fl-album ftakar fl-imkien miegħi għamna verżjoni piano Wayne Marshall, żgur. Denni sena diħla id-direzzjoni artistika ta' Notte Bianca parti minna fidejk din tlieta, x'ħajkun il-viżjoni tagħkom? Il-viżjoni hija li intu huwa libsa ġdida, jiġifieri bħalissa hija avveniment huwa suċċess fih innifsu aħna biss bna ntuħ direzzjoni ġdida. Meta tħares il-karriera tiegħek sissa x'għadha għaddejja sewwa, x'kien l-iktar ħaġa li inti kburi biha? Sab iktar ħaġa tagħmilni kburi meta nara xi ħaġa li tibqa' għaddejja. Innaf studenti li għallimtu beda il-proġetti tiegħu jew ikollok proġetti li xi darba krejtu ma' xi ħadd anke ma tibqax involut taraħ li baqa' għaddej. Daniel, grazzi, il-medalja hija tiegħek ta' shooter. Grazzi ħafna. Jekk tixtiequ li xi ħadd tieħu issa l-aħħar naqra sa l-aħħar ta' Settembru baqgħa jekk tixtiequ xi ħadd għajdulna malajja batu demmek ħalli nġibu hawnhekk nhar Santa Claus. Ma dak baqgħa dak għadu bil-lif. Grazzi Daniel Grazzi u lilkom. grazzi lilkom.